L-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kien qal li l-Gvern Malti ma kienx se jilħaq il-mira tad-deficit tiegħu. Mira li kien ikkonfermat li ntlaħqet mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Tonio Fenech qal dan fil-Parlament meta f'Novembru tas-sena li għaddiet kien qiegħed ikun diskuss il-baġit għal din is-sena. Tonio Fenech kien kategoriku u qal li l-Gvern ma kienx se jasal. Waqt l-Oppożizzjoni wriet id-dubji tagħha u il-Prim Ministru għal kritika tal-Oppożizzjoni għalinna ma nafux nagħmlu il-kalkoli. We got it wrong. Jidher li anke l-Kummissjoni Ewropea qed tgħidlu I think you will get it wrong. Illi mhux sejjer nexxielek iżomm mal-miri illi poġġejt. Skont Tonio Fenech mhux biss il-mira tal-2013 ma kellix tintlaħaq iżda lanqas ta' din is-sena. Mhux biss il-mira tal-Gvern għal din is-sena mhux sa jżomm imma lanqas tas-sena d-dieħla. Intant il-Partit Laburista reaġixxa l-kumment tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li qal li taħt Gvern Nazzjonalista id-dejn qatt ma żdied. Waħna nittamaw illi il-Gvern illi tant kien jgħid kemm hu ħażin illi iżżid id-dejn u f'sena waħda biss fl-ewwel sena tiegħu żiedu bi kważi 400 miljun. Din mhix ċerta. Kważi 400 miljun. Jiġifieri dawn it-tip ta' numri ma kontx tarhom taħt Gvern Nazzjonalista. Il-Partit Laburista qal li Busuttil ma jistax jibqa' jipprova jitħak bin-nies. Jekk wieħed ħares lejn 2013, miżieda ta' 372 miljun fid-dejn nazzjonali, 300 miljun euro seħħ fl-ewwel parti tas-sena taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil u Lorenz Gonzi. Kemm ilha fil-kontroll tal-finanzi pubbliċi l-amministrazzjoni l-ġdida, id-dejn pubbliku żdied bi 72 miljun euro biss. Il-Partit Laburista qal li l-poplu Malti Wawċi ilu li fehem li taħt gvernijiet nazzjonalisti differenti il-finanzi kienu kollox barra fis-sod. Xhieda ta' dan kollu huwa d-dejn nazzjonali li kompla jakkumula sena wara sena u deficit eċċessiv li spiċċa daħħal lil pajjiżna fl-excessive deficit procedure. Il-Partit Laburista qal li żgur li l-kredenzjali ta' Simon Busuttil u tan-nies ta' madwaru fl-ekonomija llum huma magħrufa, hekk kif dawn huma l-istess nies li fallew il-miri ekonomiċi ta' pajjiżna sena wara sena u li llum bil-wiċċ kollu qed jippruvaw jitkellmu fuq affarijiet ekonomiċi.